Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar illi l-lif tal-paternità se jiġi estis lil missirijiet jew tieni ġenitur li jaħdmu għal rashom u se jagħmel tajjeb għalih il-Gvern. F'diskors matul attività politika f'San Pawl il-Baħar, Dr. Abela spjega li dan se jitħallas bl-istess rata ta' liv tal-maternità li tingħata mara li taħdem għal rasa. Semma li aktar kmini din il-ġimgħa l-Gvern ħabbar li se jkun qed jagħti mizzija ta' liv imħallas lil ġenituri li jaħdmu għal rashom u li għaddejjin minn proċess ta' trattament ta' IVF, miżura li qali li tikkumplimenta l-investiment ta' 6 miljun euro biex persuni jieħdu s-servizzi tal-IVF fi kliniċi privati. Tkellem dwar il-ġustizzja soċjali u l-importanza li l-Gvern jagħti lil mobilità soċjali biex in-nies jimxu l-qudiem, semma l-pensjonanti u kif budget wara ieħor baqa' jagħti żidiet fil-pensjonijiet. Qal li issa se jkun qed jagħti imbuttatura lil klassi tan-nofs f'dan il-kuntest irrefera l-miżura ta' twessieħ tal-benz tat-taxxa li se titħabbar fil-budget li ġej. Dr. Abela akkuża lil kap tal-Oppożizzjoni li lejliet il-budget qed jitkellem dwar is-salarju tiegħu. Dr. Abela kundanna dak li sejja ħaġir deplorabbli fil-konfront uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija fil-Ħamrun qal li issa għandha ssir ġustizzja skont il-ħaqq u s-sewwa u rrimarka li attakki fil-konfront tal-Korp tal-Pulizija minn persuni f'karigi importanti juru wkoll ir-responsabilità. Fisser il-portafoll assenjat lil Glenn McAuliffe bħala importanti u qal li r-reazzjoni tal-Oppożizzjoni kienet ironika għax qal li filli titkellem dwar il-bżonn ta' niċeċ ekonomiċi ġodda u filli tikkritika l-portafoll ta' McAuliffe li jinkludi dawn in-niċeċ. Għamel referenza għal żewġ inizjattivi mħabbrin din il-ġimgħa, it-twaqqif mill-ġdid tal-qorti kummerċjali u vjal kulħadd. Dwar din tal-aħħar il-Prim Ministru spjega li għall-ewwel darba se ssir diskussjoni serja dwar il-bżonn li jonqos l-użu tal-vetturi. Fl-aħħar nett awgura lill-edukaturi kollha s-sena skolastika l-ġdida u rrefera għal dak li fisser bħala l-aqwa ftehim li ġie ffirmat għall-edukaturi għal dan jagħtihom dak li ħaqhom filwaqt li jħeġġiġhom u jinċentivhom joffru l-aqwa edukazzjoni.